Flaħġ iktar, mani flaħġ iktar nadaż, ġbajt. Nan! Nan! Sabuj, idħol, idħol! Eda, un-nitnamo, un-nitwil-wajjeċ. Għandi xaħġa li. Għara ġibt lek, zu, għamil naqqa. Ġibt li. Għara tribli iktar imbarat, ġibt ta. Zom, inti għadek marida. Iwa, hi, sabuj, xora, naqtur, taf kif ġibt. U mux għet jaddilek? U maġ bajt, bajt, għara asra. Asra. Għara l-ohra, għem zon tistamija jgħak jgħak jgħum duża. Asra. Ok, nan, isma, għandek, il-problema tijak ġeja mid-dar. Nissa jgħasra sabuj, hini najġa 40 sena jgħini, jgħinti kħreċettibni namel, issa s-saqabadni, da' dar etti xieħ, għalek, nam, mux etni. Najlek xi ħamma dar it-tixjir wa tibda toħroġ undi tagħmel ġebla tara dawn il-marfi kollha madwarek daw il-twiċċiet mxarbin u daw il-moffala kollha ħażin. Ara kemm żiedu karozzi minn meta inti kontaw bil-karozzin kien fuq karozzi meta kontaw. Tissemmi mela għandi xi 200 sena jew jien. Insomma ma żiedu karozzi minn dak iż-żmien l-aw. Ara ġibt lek dehumidifier. Taf x'inhu dehumidifier? Ara ħi, li kellimni bil-multi, għażol l-Ingliżi kollha li qed tagħmlu fuq it-television. Ħadd mhuwet iħogħod fihom. Mela, żomm. Umdità taf x'inhi ngħid bil-Malti, l-umdità taf x'inhi l-umdità ħażinna. Għax qed tieħu l-arja kiesħa u iktar qed timrat. Issa, inti da x'wieħed mill-affarijiet li jagħmel dan l-ewwel nett jisima Daisy tad-ditta Griżi. Ġifieri dan huwa dehumidifier. Jinneħilek l-umdità minn ġol arja. Eżempju, mhijiex fridge. Na, tiġbiċ, tafas fejn ma tifinġ. Le, mhijiex fridge. Ma taħdimx bħal fridge ma tinfetaħx hawn? Tinfetaħ ma nafx minn hemm, mhux minn hemm, nan, imbagħad norik minn fejn, tgħidx tiġbiċ ma tiġbiċ. Imma eżempju qed il-wejjeġ tħossom għadhom mumdużi u jibqgħu biex jiġfu ħafna. U b'dat temp. U ma tistax toħorġhom barra? Le. Dik ikollok l-umdità ġol dar, allura jdumu biex jinxfu u jimkien titimrat iktar u ddum biex jgħaddilek. U da waqt li qed ineħħilek l-ilma u koll ħajqtalek 90% minn daw il-mikrobi u trabiet u affajt kollha li wkoll bihom timrat u tissolu għal xejn. U vera sempliċi biex ġa inti nassettajt imma da komplikat. Isma, ta' salsa daħħal plak biss hekk ġol ħajt. Hemmhekk tasal inti ħad nagħmelhulek ma tasal. Taħlu ġol plak, tixalu u tixalon. Ċalu għandu l-on. Għandu l-on off. U issa jena qabel ma tlajt ċekkjajtu lek isfel. Għax u jimmarka li għandek l-umdita ġa, u jimmarka li kek hemm l-umdita l-arja. U ma tjajd lek meta l-umdita nizlet ġifiri kif jgħat lek. U koll għandu app biex tikkontrollah bil-Wi-Fi. Issa bl-app tista' tikkontrolli tixxal trid fih. Imma ħa nagħmel app ukoll fuq il-mobile tiegħi. Ħajli jekk tippanikja jew hemm xi bozzetti xal ma taf x'inhi. Nista nikontrolla ħilek. Ara ħi, għamela kem trit. Ma bat biex toqgħod tgħidlek toħod lokras. Le hemm tolma tiddejjem tagħmelna. Ejja ħamur weħlu fej tridu, għajdi fejn ħampu ġi. Forsi naf jien xfuli dawx il-peduni biss nixfu hawn. Na, naġraħsilhom ta' dawn. Ejja, ma jien snu. Ejja, għajdi fejn ħampu ġi hulek da. Fej taħseb l-għal. Ejja miegħi, ejja ħanaraw, ejja ħamur. Ejja hawnhekk noqgħod ħafna. Ejja, ejja. Nitfgħu naqraw f'dil area hawn. Taħseb.